Waslet l-ewwel minn sensiela ta' deċiżjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea li għandhom iwasslu biex Malta tibda tuża l-fondi Ewropej għal perjodu 2014-2020. Din l-aħbar waslet ta' reazzjoni pożittiva tas-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg li qal li din l-approvazzjoni hija konferma oħra kif dawn il-fondi u li programmar tagħhom kien proċess li nżamm skont iż-żminijiet stipulati u kif imwiegħed mill-Gvern Malti. Borg kien qiegħed jitkellem fuq dak magħruf bħala programm operattiv wieħed, jiġifieri l-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali u l-Fond ta' Koeżjoni li għandu valur ta' 717 miljun euro. Fl-istess jum l-Unjoni Ewropea adottat ukoll programm valur ta' 15 miljun euro li għandu jgħin lin-negozji żgħar u medji. Dan il-fond mistenni jitlaq għal 60 miljun bl-investiment privat u self lill-istess negozji. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li dan il-programm ta' Malta huwa wieħed mill-ewwel programmi approvati għal perjodu 2014-2020. Il-Kummissarju tal-Politika Reġjonali Corina Cretu qalet li dan l-investiment huwa nifs ġdid għan negozji fi Gżieritna. Saħqet li din il-miżura turi li l-Kummissjoni Ewropea hija kommessa li terġa' iġġib fuq saqajja lin-negozji Ewropej. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li dan ir-riżultat jirrifletti l-ħidma tal-Gvern biex tingħata għajnuna lill-kumpaniji żgħar. B'dan il-mod tkompli tingħata spinta lill-ekonomija ta' pajjiżna.